Il-festa tal-Kunċizzjoni f'pajjiżna hija unika għal bosta raġunijiet, fosthom għal fatt li tkun iċċelebrata fix-xitwa. Id-data ta' 8 ta' Diċembru intażlet wara li Papa Piju IX propju f'din id-data fl-1854 iddefinixxa s-sinifikat tat-titlu tal-Immakulata Kunċizzjoni li jfisser il-Verġni Marija mingħajr it-teba tad-dnub. Dan it-titlu ħa sinifikat aktar importanti meta l-Madonna deret f'Lourdes lil Bernadette u qaltilha jien l-Immakulata Kunċizzjoni. F'Malta din il-festa tiġi ċċelebrata f'Bormla, fl-imqabba nhar il-Ħadd li ġej, fil-Ħamrun bħala festa liturġika, fil-Qala u fir-Rabat Għawdex. Il-Bormliżi jitkellmu ma' One News dwar it-tifsira ta' din il-festa. Għaliex aħna għandna ċerta ta' partikolari illi rajna il-gwerra u l-Madonna toħroġ minnha biex tmur bil-Kirkara tiġi lura hija xi ħaġa memorabbli, allura bil-fors illi bħallum isibna hawn minn pjantizijiet barranin li qegħdin jiġu ħalqorni il-gwerra marru hemmhekk ma ġewx lura illum tarhom hawnhekk. Festa li fimni li tiġi fix-xitwa u li tiftaħ il-festi kollha tas-sena nara jiena hekk li festa kbira. Il-festa tagħna naħseb l-unika waħda li tiġi ċċelebrata iktar fuq ġewwa milli fuq barra. Kemm aħna niġu kull sena hawnhekk għax ir-raġel tiegħi minn hawnhekk u dilettant ħafna, ġifieri ġibha kollha n-novena jkun fl-4 ta' filgħodu. Esperjenza naħseb fejn aħna speċjalment iż-żgħażagħ nerġgħu nduru lejn Onna Marija u fejn forsi dak il-fażi. Din hija Caroline Side Lawrence li fil-jum tal-Kunċizzjoni fetħet eżibizzjoni dwar it-tlet tibliet. Caroline tirrakkuntalna ir-rabta li għandha ma' din il-festa u ma' Bormla. My father's family were from Bormla and they immigrated in the 1900s and I decided to come back in 2000 and set myself up here. Il-qudiesa tal-festa tal-Kunċizzjoni kienet iċċelebrata mill-Arċipriet Kanonko ġew Mifsud, filwaqt li Patri Marcello Ghirlando għamel il-paniġierku. Attenda l-President Emeritu Suko Mifsud Bonnici, il-mexxej Laburista Joseph Muscat u membri miż-żewġ naħat tal-Kamra. Wara l-qudiesa l-mexxej Laburista kellu l-opportunità jiltaqa' mal-Bormliżi. Żar iċ-ċentru ta' 19 ta' Novembru 1944, il-każin tal-futbol ta' San George, il-każin tal-banda ta' San George, iċ-ċentru Laburista f'Bormla u numru ta' stabilimenti oħrajn. Fis-sija ta' wara nofsinhar għadda l-marċ mit-toroq prinċipali ta' Bormla, fil-5 mbagħad kien hemm il-kant tat-tieni għasar u fis-6 il-purċissjoni. Din il-purċissjoni setet issir biss wara li ngħata tarmak temporanju f'Bormla għax ix-xogħlijiet fit-triq prinċipali brabta mal-baċir numru 1 baqgħu ma tlestewx.